Fi programm fuq One Radio il-kellim ewlieni laburista Carmen Wabela flimkien mal-kellim Ent Niżammit iddiskutew is-settur tas-saħħa u dak soċjali fil-baġġett tas-sena d-dieħla. Id-deputat laburista u konsulent mediku Ent Niżammit qal li l-Gvern għas-sena d-dieħla alloka 75,000 euro biss għall-IVF. Kemm se jibbaġġeti għall-IVF għas-sena d-dieħla 75,000 euro. Ara ftit b'75,000 euro kif tista' tagħmel xi ħaġa għall-IVF. Meta dana kulħadd ġifieri li għamel IVF fil-privat, dana kulħadd jgħid li dina ġswitlu bejn 4 u kważi 6,000 liri Maltin. Tad-daħħa. Ent Niżammit semma wkoll kif fil-baġġett il-Gvern naqqas l-ispiża tal-Pjan Nazzjonali kontra l-Kanċer, tal-breast screening, fl-istrateġija tal-obeżità u anke fil-politika dwar is-saħħa sesswali. Għalli waqt li l-Gvern qed iżid il-pilloli fuq l-iskeda tal-mediċini provduti mill-Istat, wieħed irid jara kemm qed ikun hemm mediċini out of stock. Id-deputat laburista Carmen Wabela qal li f'din il-leġislatura il-numru ta' persuni li jinsabu fil-faqar jew f'riskju ta' faqar kompla jiżdied. Tkellem dwar l-effett li l-oli tal-ħajja u l-kontijiet tad-dawl qed iħallu fuq is-saħħa tal-pagi tal-Maltin u l-Awċin. Semma kif wara l-kritika li għamel il-Prim Ministru fil-konfront tal-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-minimum wage, wieħed kien jistenna li Lawrence Gonzi jinkludi miżuri favur dawk li jaqilgħu il-paga minima u mhux jintaxxhom. Kont nistenna l-inqas li wara dik il-kritika kollha li għamlu Joseph Muscat, jiena kont nistenna li f'dan il-budget għall-inqas se jagħmlu xi ħaġa favur min qiegħed fuq il-minimum wage. Però mhux talli ma żidux il-minimum wage, talli għandek persuni li qegħdin bil-minimum wage li se jibdew jiġu ntaxxati. Carmen Wabela qal il-budget m'għandux ikun iġġudikat biss fuq il-miżuri li fih, iżda wkoll fuq kemm twettqu miżuri imħabbra f'budgets preċedenti.